L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, l-MDA, ħabbret li f'April li għadda kien hemm żieda qawwija kemm fin-numru kemm fil-valur tal-konvenji ta' beħ ta' proprjetajiet meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet, xejra li tkompli turi s-saħħa u l-istabbiltà tas-suq tal-proprjetà f'Malta. Iċ-ċifri pubblikati mill-MDA juru żieda fl-att ta' konvenji minn 1385 konvenju f'April 2024 għal 1574 f'April 2025, żieda ta' 189 konvenju, jiġifieri żieda ta' 14%. Fl-istess waqt ġiet irreġistrata qabża fil-valur ġenerat. Fil-fatt, il-valur totali ta' dawn il-konvenji tela minn 415.3 miljun euro għal 551.4 miljun euro, żieda ta' 136.4 miljun euro jew żieda ta' 33%. L-MDA innotat ukoll li April kien fost l-aqwa xhur f'dak li hu valur ta' konvenji b'rekord li ntlaħaq biss f'Diċembru tal-2021 meta kienu fis-seħħ inċentivi marbuta mal-pandemija tal-COVID-19. L-MDA sostniet li dawn iċ-ċifri jikkonfermaw ir-reżiljenza tas-settur tal-proprjetà f'Malta u l-importanza tiegħu fl-ekonomija Maltija. Fl-istqarrija tagħha, l-assoċjazzjoni qalet li ser tkompli tħeġġeġ għal prattiċi ta' żvilupp sostenibbli u tippromovi standards aktar għolin ta' professjonalità u trasparenza fis-settur. Saħqet li tkabbir responsabbli huwa kruċjali biex tittejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. Temmettajt li l-andament pożittiv ta' April li għadda għandu jservi ta' xprun biex is-settur ikompli jikber b'mod etiku u b'reazzjoni għal sfidi ġodda li jistgħu jinqalgħu.